Mhux aċċettabbli. Din hija reazzjoni tal-grupp Southend Core għat-telfa tat-tim nazzjonali Malti kontra l-Gżejjer Faroe nhar it-tlieta li għadda. Bil-kliem mhux aċċettabbli użati aktar minn darba, l-aktar grupp leali ta' partitari li anki jsiefer barra biex isegwi t-tim nazzjonali saħaq lil partitari li kienu fuq l-istess ajruplan mat-tim lanqas biss ġew rikonoxxuti wara l-logħba. Fl-istqarrija, is-Southend Core qalu li t-tim immexxi minn Raymond Zazu Farrugia ħallihom iddispjaċuti bid-dmugħ f'għajnejhom. Il-grupp ta' partitari Maltin qalu kif għal din il-logħba ngħatat ċertu importanza żejda tant li fil-logħba kontra l-Iżvezja ġew imserħa xi plejers biex ikun hemm ċans ikbar ta' riżultat pożittiv li xorta waħda ma wasalx. F'dikjarazzjonijiet jibsa Southend Core staqsew ukoll x'inhuma l-pjanijiet fl-immedjat u dawk futuri. Dan kollu wasal wara anke l-kummenti tal-coach tat-tim nazzjonali li tal il-kru tal-programm One Breakfast mal-wasla tiegħu lura mill-Gżejjer Faroe. Iż-Żażu saħaq ma' dan l-istazzjon li huwa xorta jemmen li Malta tista' ma tiġix l-aħħar fil-grupp ta' kwalifikazzjoni għall-Euro 2020. Intant il-ħamis filgħaxija, waqt li kienet jitkellem waqt il-ftuħ tal-laqgħa tal-Kunsill tal-MFA, il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol Bjorn Vassallo qal kif huwa jifhem il-frustrazzjoni tal-partitari Maltin, iżda dan ir-riżultat se jfisser aktar xogħol fih dan l-MFA. Semma d-deċiżjoni trid tittieħed wara li l-coach ingħalaqlu l-kuntratt fi tmiem din is-sena u qal li din id-deċiżjoni tista' tistenna ftit għaliex l-impenji kompetittivi tat-tim nazzjonali jibdew ħafna aktar tard is-sena d-dieħla. Qal li l-MFA għandha taħtar direttur tekniku llum qabel għada. Vassallo saħaq ukoll dwar ir-viżjoni tiegħu sas-sena 2027 li hija dwar iżjed plejers Maltin li jibdew jilagħbu futbol professjonali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.